Skema ġdida tal-ħwienet se tkun miftuħa għal dawk il-ħwienet proprjetà tal-Gvern li qegħdin mikrija jew mogħtija b'ċens. Is-Segretarju Parlamentari Michael Falzon ħabbar li l-iskema se tkun fuq bażi volontarja u se tkun miftuħa għal sena. Se tippermetti lil dawk kollha li jgawdu minn kirja jew ċens fuq ħanut tal-Gvern jingħatalhom titlu ta' ċens temporanju ġdid għal perjodu ta' 45 sena. Jistgħu japplikaw kerrejja jew ċenswalisti rikonoxxuti. F'każ li l-ħanut huwa operat minn terzi, l-operaturi jingħataw id-dritt li japplikaw jekk jipprovdu ftehim bil-miktub mal-kerrej jew ċenswalist rikonoxxut. Fil-bidu l-iskema tal-ħwienet se tkun miftuħa l-ħwienet fil-Belt Valletta u ser isservi bħala proġett pilota biex il-qoddim din l-iskema tinfetaħ ukoll għall-ħwienet tal-Gvern fi bliet urħula oħra madwar Malta u Għawdex. Kontrarju għal dak li ġara fi skema preċedenti, min japplika ser ikollu idea ta' kemm ser ikun l-ammont ta' ċens mitlub. Peress li l-pubbliku ser ikollu l-informazzjoni dwar ir-rati fissi li ser jiġu użati biex isir il-kalkolu ta' ċens dovut. L-ammont tal-ħlas ta' ċens ser jiġi maħdum fuq l-arja interna tal-ħanut, esklużi l-ħitan. Jinħadem ukoll la bażi ta' rata fissa għal kull żona skont fejn jinsab il-ħanut. L-iskema tal-ħwienet li għadha kemm tħabbret tneħħi mis-seħħ l-iskema preċedenti għal ħwienet fil-Belt Valletta li kienet ippubblikata fl-2013. L-iskema hija differenti fis-sens li qed tagħti titolu iktar b'saħħtu, titolu ta' ċens u mhux titolu ta' kera. Allura effettivament wieħed jista' juża l-istess ħanut bħala sigurtà anke biex ma' bank ikun jista' jinvesti iktar. L-iskop li jkun hemm iktar investiment, li n-negozju jifjorixxi, li l-belt nirriġenerawha b'mod holistiku u wkoll mal-iskema huwa messaġġ nixtieq inwassal li rridu naraw li l-anomaliji li hemm illum jekk mhux direttament il-legalitajiet fejn għandek proprjetà tal-Gvern li qed tiġi nnegozjata jispiċċaw darba l dejjem. Proprjetà tal-Gvern qegħdem biex trendi lill-pajjiż u mhux biex ikun hemm min jabbuża minnha. Id-dettalji dwar l-iskema se jitħabbru fil-Gazzetta tal-Gvern.